Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco iddikjara li hu jirriżenja jekk jitolbu l-kap tal-partit, filwaqt li kompla jsostni li hu m'għamel xejn ħażin meta għal snin twal ma ħallax għal xogħol fid-dar tiegħu minn kumpanija ta' persuna li jissemma f'Panama Papers. Xogħol li sar minn Redmap Limited ta' Pierre Sledin u li kellu valur ta' 34,000 euro. Kien mal-ġurnal illum li De Marco iddikjara jekk jitlobni nirriżenja. Dikjarazzjoni li għamela f'jiem fejn fil-Partit Nazzjonalista qed jikbru l-attakki fil-konfront tiegħu b'wieħed mill-awturi tar-rapport tat-telfa jgħid li Busuttil missu jtieħ daqqa ta' siq il-barra u kif il-kredibilità tal-Partit Nazzjonalista dwar Panama Papers għalat daqqa ta' ħarta meta faqqa il-każ Mario De Marco. Iżda Busuttil qed isiba diffiċli ferm jaġixxi fil-konfront ta' De Marco anke għaliex m'għamel xejn fl-iskandlu tal-Palazz ta' Beppe, bil-viċi kap li ieħor għandu kontroll assolut fil-Partit Nazzjonalista. L-iskandlu De Marco tefa' wkoll iktar dawl fuq l-influenza ta' De Marco fit-Times of Malta b'żewġ uffiċjali għolja tal-Elite Group jirċievu wkoll xogħol mingħajr ħlas mingħand l-istess kumpanija. Wara ġimgħa skiet Michel Rizzo dak li llum qiegħed aġent direttur maniġerjali minflok Adrian Hillman għalli ħallas għax-xogħol billi xtara pittura lil Sledin filwaqt li s-segretarju tal-bord Clinton Calleja li huwa wkoll avukat ma' De Marco qal li x-xogħol jammonta għal ftit mijiet ta' euro u Sledin qatt ma taħ kont. Bit-torċa tirrapporta li fit-Times of Malta qed tikber il-pressjoni biex l-investigazzjoni ta' Hillman tkun estiża, l-aġent direttur maniġerjali wieġeb dwar nnifsu u qal li ma jarax skop għal dan. Osservaturi politiċi jsostnu li għal darb'oħra ħareġ evidenti kemm fit-Times of Malta l-attitudni tkun differenti sakemm ikun involut De Marco. Saħansittra fl-aħħar jiem sar sforz qawwi biex l-iskandlu De Marco nħeba, b'din tkun l-uniku konsolazzjoni għall-Partit Nazzjonalista. Kif brieħed De Marco fit-Times inħeba wkoll l-iskandlu tal-Palazz ta' Beppe biex jidher inqas evidenti l-isforz biex ta' De Marco jintefa' taħt it-tapit.